Aħna f'dawn issa l-4 xhur li nlaqmu il-poplu Malti Wawċi, kellna programm u għandna programm li huwa maħdum tajjeb ħafna, maħsub tajjeb ħafna u qed jimxi tajjeb ħafna. Waħda mill-raġunijiet għalfejn għandna dan is-suċċessu illi kmieni fil-pandemija ġifieri iktar minn sena ilu, konna diġà nafu illi tilqima trid tkun is-soluzzjoni ta' il-pandemija u allura aħna konna wieħed mill-iżjed pajjiżi, anzi l-iżjed pajjiż l-Unjoni Ewropea u l-ewwel pajjiż l-Unjoni Ewropea li tlabna li t-tilqim meta jiġi jinxtara u jiġi negozjat u jitqassam flimkien madwar l-Unjoni Ewropea kollu. Illi dak fisser allura illi pajjiżi kbar ħaduha fl-istess ġurnata prattikament bħal pajjiż żgħar bħal Malta. Kieku ma għamilniex dan il-ftehim u llum qiegħed jidher anke minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea stess li qegħdin jippruvaw kważi joħorġu minnu. Kieku ma għamilniex dan il-ftehim, kieku pajjiżi kbar bħal Ġermanja, l-Italja, Franza kienu ikollhom it-tilqim u pajjiżi żgħar bħal Malta kien jibqgħu għal wara. Għataw pajjiżi fid-dinja llum li qegħdin għaddejna nofs April illi għadhom lanqas bdew ilaqmu. Ġifieri wieħed mill-ikbar suċċessi, waħda mill-ikbar raġunijiet għal dan is-suċċessu li aħna rnexxielna illi nikkonvinċu l-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea u l-Kummissjoni biex ninnegozjaw u nixtru t-tilqim kollha flimkien. Imma mbagħad ukoll f'dan il-framework li aħna konna ewlenin biex isir, irnexxielna nużaw fil-massimu tiegħu għal vantaġġ tagħna. Jiġifieri kien hemm pajjiżi bħalma taf inti l-Awstrija, pajjiżi oħrajn li qalulna mhux sew il-Maltin qed ikollhom iżjed tilqim ras għal bras mill-pajjiżi oħrajn fl-Unjoni Ewropea. Ma ksir nebda regola, ma ksir nebda ftehim li hemm bejnietna, imma utilizzajnieh il-ftehim li fassalna mal-kollegi tagħna fl-Unjoni Ewropea għall-aqwa benefiċċju tal-Maltin. Ġifieri aħna iva vera għandna ħafna iktar tilqim ras il-bras minn pajjiżi oħrajn, imma skont il-ftehim li għandna għax aħna żgħajnieh kollu ħadd ieħor iddeċieda għal raġunijiet differenti li ma jimmassimizzax il-potenzjal kollu tal-ftehim. U allura iva Malta għandha ħafna tilqim biex nużaw. Imma mbagħad, u dinha probabbilment hija importanti mill-inqas daqs it-tnejn l-oħra, it-tilqim kollu li qed jasal Malta qed nużawh kważi immedjatament. Ġifieri aħna għandna sistema ta' loġistika li ilna naħdmu fuqha minn ħafna qabel ma ġiet tilqim ġewwa pajjiżna biex it-tilqim kollu li jasal ma ħalluhx ġol-freezer imma nużawh kważi immedjatament. U da fisser li aħna sal-lum ħankunu laqamna madwar 44% tal-poplu tagħna mill-inqas bl-ewwel doża. Illi hija xi ħaġa hemm pajjiżi fl-Unjoni Ewropea għadhom 5-6%. Ġifieri aħna wasalna f'dal punt daqshekk tajjeb.